Merħba, jiena jisimni Matthew Balzan u jiena l-kuratur ewlieni tal-fortifikazzjonijiet fosthom il-Forti Dellimara. U llum ħankellimkom ftit fuq il-kanuni li għadhom jinsabu ġewwa din il-fortizza. Għażilt dan l-artefatt għaliex huwa wieħed mill-vera ftit artefatti tat-tip tiegħu li għadhom jeżistu fil-Gżejjer Maltin u jogħġobni għaliex bħala suġġett li interessani ovvjament hija l-istorja militari ta' Malta, partikolarment l-era Vittorjana, ġifieri bej l-1837 u l-1901 li kien iż-żmien meta kienu jintużaw dawn it-tip ta' kanuni. Huma wkoll 38 ton guns, ġifieri jiżnu 38 tunnellata il-wieħed. Issa meta qed nirreferi għal dan il-pis, mhux qed nirreferi għal kanun kollu, 38 tunnellata hija il-kanna biss, għax il-kanun ikun magħmul minn 3 partijiet. Il-kanna, il-carriage li fuqha tistrieħ il-kanna u il-platform, il-pjattaforma li qiegħda isfel net u li fuqha l-kanun jista' jdur mill-xelluk għall-lemin u viċi versa. B'kollox fil-fatt il-pis jitla' ħafna iktar u qed inħarsu lejn pis ta' madwar 55 tunnellata. Dawn il-kanuni inħadmu fl-Ingilterra, ġifieri inġibu Malta lesti fi 3 partijiet u mbagħad ġew maquda flimkien fil-post. Tajjeb insemmi wkoll illi dan ix-xogħol biex il-kanun jitpoġġa f'postu sar kollu bl-idejn, ġifieri il-kanuni twasslu fid-dockyard Bormla, minn hemmhekk ittieħdu fuq braken, qasmu bihom mill-port il-kbir għal port ta' Marsaxlok, kienet inbniet triq dejqa u l-isserreb apposta minn quddiem il-fortizza sal-baħar taħt l-irdum u il-kanuni kellhom jittellaw mill-livell tal-baħar sal-post tagħhom fil-fortizza bl-idejn. Sempliċement jużaw rombli tal-injam, ġakkijiet, winches, etc. U dan kien xogħol diffikultuż ħafna fil-fatt biex ittellaw distanza ta' madwar 300 metru ħadu 3 xhur. Din il-biċċa xogħol dan l-istrapazz kollu prattikament sar għal xejn għax il-kanuni qatt ma ntużaw fi-gwerra jew f'xi battalja. Kienu intużaw biss sempliċement għat-taħriġ. Normalment bej darbtej u 4 darbit fis-sena l-Armata Ingliża kienet tagħmel it-taħriġ fuq il-kanuni biex ovvjament is-soldati jkunu jafu x'għandhom jagħmlu f'każ ta' attakk u mhux dejjem kienu jiġu sparati dak li jissejjaħ live. Live jiġifieri qed tintuża balla propja. Ġieli kienu anke jagħmlu training blank, ġifieri qed jisparaw porvli biss mingħajr balla u ġieli laqqas dik, sempliċement jagħmlu taħriġ ta' kif għandu jsir id-drill ta' madwar il-kanun mingħajr ma jekkargaw xejn ġo fih. Għaw żewġ elementi mill-istorja ta' dawn il-kanuni li huma uniċi u iktar ta' kurżità. L-ewwel waħda titratta id-data fuq il-bieb tal-fortizza. Il-fortizza ta' Dellimara bniet bejn l-1876 u l-1878, imma d-data fuq il-bieb hija 1881. Hemm diskrepanza ta' 3 snin. Dan kien minħabba l-iskariġ biex jieħdlu l-kanuni. Il-kanuni daħlu hawnhekk f'April tal-1880 u li kieku l-bieb kien diġà mibni kien ħajkollhom spazju iktar ristrett. Allura il-bieb baqa' mhux mibni, kienet saret rampa apposta biex il-kanuni jgħaddu minn fuq għax ma setgħux jgħaddu minn fuq il-bridge għax letteralment kienu jifqgħu, għaddew bil-kanuni bil-wisa fil-fetħa mingħajr il-bieb, tpoġġew f'posthom fl-1880 u mbagħad fis-sena ta' wara tlesta l-bieb. U peress li d-data ta' fuq bieb dejjem tkun id-data tal-bieb innifsu għalhekk hemm dik id-diskrepanza ta' 3 snin. Apparti minn hekk, element ta' kurżità ieħor huwa illi dawn huma uniċi fid-dinja. Uniċi fid-dinja fis-sens illi huma l-aħħar tip ta' kanun ta' dan it-tip illi għadhom fil-post oriġinali tagħhom. Imkien ieħor fid-dinja fejn ħatara kanuni ta' dan it-tip partikolari mu il-kanun oriġinali ta' dak il-post fejn jinsab illum. Il-kuntest ta' dawn il-kanuni ovvjament huwa dak militari, hija l-istorja ta' Malta bħala gżira fortizza. Xi ħaġa li kienet ilha tintuża minn żmien il-Kavalleri ta' San Ġwan imma mbagħad l-Imperu Ingliż, l-awtoritajiet militari Ingliżi komplewha ħafna iktar speċjalment fit-tieni nofs tas-seklu 19. Għaliex dak il-perjodu kien perjodu fejn l-artillerija u t-teknoloġija tal-gwerra bdiet tirreġistra avvanzi kbar.
Sa madwar l-1850 prattikament il-kanuni kienu għadhom pjuttost l-istess għal dawk li kienu jintużaw matul żmien il-kavallieri, imma mbagħad bdew jinbidlu u kanuni ġodda ta' dan it-tip kellhom bżonn fortizzi ġodda. U hawnhekk naraw ukoll il-qalba fil-prijorità. Sa żmien il-kavallieri, il-prijorità hija l-fortizza fiha nfisha, imma fi żmien l-Ingliżi, speċjalment fl-era Vittorjana, il-prijorità kienet l-armament, il-kanun. Il-fortizza qed hemmhekk biex tipproteġi lill-kanun u mhux viċi versa. U allura permezz ta' dawn il-kanuni, permezz ta' artefatti ta' dan it-tip, nistgħu nifhmu aħjar l-importanza militari u strateġika ta' Malta bħala parti mill-kullana tal-Imperu Ingliż, speċjalment fil-fatt għalhekk huwa żmien ta' meta nbnew dawn il-fortizzi wara l-ftuħ tal-Kanal ta' Suez fl-1869 illi għamel il-Mediterran rotta prinċipali lejn l-Indja u Malta eżatt fin-nofs. Kellek ukoll elementi politiċi f'dan iż-żmien l-Imperu Britanniku kienet jiġi meddet jew qed jinkwieta minn possibilment edewwa ġodda kellek l-unifikazzjoni tal-Italja u l-Ġermanja fis-sebgħinijiet tas-seklu 19 illi jistgħu ikunu ta' teddida għall-interessi Ingliżi fil-Mediterran u għalhekk qed naraw dan l-investiment qawwi ħafna fid-difiża ta' Malta.